Il-qarrejja tal-provi jaqdu rwol importanti ħafna fl-oqsma tal-pubblikazzjoni u x-xandir billi jieħdu ħsieb inaqqu l-kidba mill-leltijiet. Firokna li jmiss inħarsu lejn dan ix-xogħol li minkejja li jsir minn wara l-kwinti huwa importanti ħafna għal ħaddiema tal-lingwa. Il-qari tal-provi huwa meta xi ħadd wara li jkun lesta l-aħħar abbozz ta' biċċa xogħol ta' kidba jgħaddiha lil persuna kwalifikata biex tikkoreġi l-iżbalji tal-ortografija, tal-grammatika u tal-punteġġatura. Il-format tal-kidba jista' jkun kwalunkwe, jiġifieri jista' jkollok dokumenti osra, artikli f'gazzetti, kodba, jew illum il-ġurnata anke kidbiet li se jiġu disseminati biss online u jew pereżempju kidbiet osra li se jidhru fuq screen tat-television. Min-naħa l-oħra l-editjar huwa iktar suġġettiv u jinvolvi iktar l-istruttura tal-kidba, jiġifieri il-mod kif se tiġi ppreżentata lil-qarrej bl-effett li jixtieq li jkollu il-kittieb. Pereżempju, waqt l-editjar ħanirranġaw eżempju l-introduzzjoni, ħanamluha introduzzjoni li żommok taqra, li ġielek tkompli taqra. U mbagħad iktar il-qudiem fil-kitba se nużaw kelma flok oħra biex noħolqu l-effett mixtieq jew biex inwasslu l-messaġġ aktar ċar. La darba pubblikatur jew kull min hu involut fit-tim ta' pubblikazzjoni dejjem qed nitkellmu qed nillimita ruħi għall-kodba jiena sewwa. La darba jkunu konvinti dawn mir-rieda tajba tiegħek bħala qarrej tal-provi, kull kumment li ħatamlilhom ħajaċċettawh fis-sens li ħajjieħdu nota tiegħu sewwa. Issa mbagħad jekk jieħduhx il-parir jew mod ieħor dak mhux fir-responsabbiltà tal-qarrej tal-provi, madankollu dejjem hemm lok għad-diskussjoni minnhom dawn l-osservazzjonijiet li jagħmel qarrej tal-provi u jkun hemm spunt għal-diskussjoni li ħafna drabi tinbidel tiżviluppa f'relazzjoni wkoll anke ta' ħbiberija. Fl-aħħar mill-aħħar huma jridu jirrispettaw ix-xewqat tal-awtur illi wara li jkun tlesta dan ix-xogħol kollu irid jibqa' jħoss li dik il-kitba għadha tiegħu. Xi kultant jiġri bħal fil-każ tiegħi illi l-qarrej tal-provi u l-editur ikunu l-istess persuna u dan jiffaċilita ħafna il-komunikazzjoni mal-awtur. L-għodda ewlenin tal-qarrej tal-provi huma l-ewwel nett dizzjonarju tajjeb. Aħna ħafna drabi nużaw id-dizzjonarju tal-Professur Giuseppe Aquilina u wkoll kodba minn sorsi affidabbli li jinħarġu minn żmien għal żmien dwar kif tikteb il-Malti tajjeb u kif tħaddem il-Malti tajjeb. Imbagħad ikollok bżonn ukoll ovvjament jekk tikkoreġi direttament fuq il-laptop tuża track changes u jekk ħa tikkoreġi fuq il-karti se tuża pinna ħamra u tikkoreġi l-iżbalji bil-marki u simboli internazzjonali tal-qarrejja tal-provi. Naturalment il-qarrej tal-provi jrid ukoll jibqa' dejjem aġġornat ma' kwalunkwe deċiżjoni uffiċjali li tittieħed dwar kif jinkiteb il-Malti u l-qarrej tal-provi ma jridx jiddejjaq jistaqsi mekk ikollu xi diffikultà fil-fora li huwa l-qarrejja tal-provi. L-iktar tħejjija importanti li jingħataw il-qarrejja tal-provi f'Malta huwa l-kors ta' ċertifikat fil-qarrejja tal-provi bil-Malti li jingħata mill-Università ta' Malta. Hemmhekk qarrej tal-provi jitgħallem juża sewwa l-għodot anki ewlenin. Minn barra li jitħarreġ fil-Malti fl-aspetti strutturali tiegħu, pereżempju dik li ngħidula l-morfoloġija u aspetti oħra tal-Malti, jitgħallem juża għodot importantissimi. Ewlenin fosthom id-dizzjonarju u l-grammatika. Imma fuq kollox iċ-ċertifikat tal-provi fl-Università ta' Malta jgħallmek l-imħabba għal-Malti. U dik il-ħaġa m'intix se titgħallimha, imma ħatħossa trasmessa lilek mod speċjali mill-letturi u mill-materjal li għaddulek waqt il-lezzjonijiet u l-ħeġġa li biha jgħallmuk biha. Illum tista' tgħid illi kull dar tal-pubblikazzjoni tal-affarijiet tagħha tqabbad il-qarrejja tal-provi tal-fiduċja tagħha biex jiċċekkjaw ix-xogħol qabel il-pubblikazzjoni u kull editur serju ta' rivista jew gazzetta se jkollu l-qarrejja tal-provi biex jikkoreġu x-xogħol qabel l-istampar.
Stazzjonijiet televiżivi serji wkoll u programmi bħalma u l-sirna iqabdu arrej tal-provi wkoll biex jiċċekkjaw jiżgura illi kull kelma miktuba bil-Malti li jkun hemm fuq l-iskrin tat-televiżjoni tkun miktuba b'mod illi tagħmel ġieħ lill-sim Malti. Opportunitajiet ta' xogħol jeżistu bħal f'gazzetti ma' pubblikaturi, imma naħseb li hemm lok ħafna aktar fejn jaħdmu l-qarja tal-provi. Qiegħed nitkellem hawnhekk dwar l-importanza li l-Istat jattwa fil-prattika dak li hemm fil-liġi tal-ilsim Malti, fl-att dwar l-ilsim Malti, fejn qed jgħid li ħajjippromovi b'kull mezz l-użu ta' Malti tajjeb fix-xandir u f'kull qasam. Allura nemmen li għandu jkun hemm arrej tal-provi f'kull dipartiment għall-inqas tal-gvern li ħajkun qiegħed jikkomunika bil-Malti kif inhu xieraq ma' barra. Ix-xogħol fl-injam insibuh kullimkien. Minn oġġetti żgħar bħalma huma l-labsijiet, sa tagħmir kbir fil-knejjes u t-toroq tagħna. Fir-rokna li jmiss, se nħarsu lejn is-sena tal-Mastru Daxxa sabiex napprezzaw aħjar il-lingwaġġ tax-xogħol fl-injam. Ir-riċerka tiegħi bdiet l-ewwel qabel xejn minn delizzju li għandi u li jiena li writtu mingħand missieri stess għaliex huwa għamel żmien ukoll jaħdem bħala Mastru Daxxa. Waqt li kont qiegħed nikber u nkun qiegħed ngħinu l-garaxx, jiena bdejt ninnota illi hemm għażla kbira ta' kliem, però li sfortunatament sa dak iż-żmien meta kont qed nagħmel it-teżi kien għadu mhux dokumentat. Tajjeb kien hawn limitazzjoni kbira. Għaldaqstant ħadd ħsieb illi biex ma jiġrix bħal kif ġara fi snajja oħra fejn beda jintilef xi kliem, ħadd ħsieb li nagħmel din it-teżi, din id-dokumentazzjoni li hija stħarriġ lessikali rigward senet il-Mastru Daxxa bi sfond etnografiku. It-teżi li għamilt jiena ma kienx tiffoka l-iktar dwar l-oriġini tal-kliem li hemm f'din is-sena, però mal-ewwel daqqatajn wieħed faċilment jinnota li s-sena tal-Mastru Daxxa hija waħda rikka ferm hekk kif fiha taqqat l-element romanz u l-element Ingliż flimkien ovvjament ma' l-element Semitiku. Biżżejjed wieħed jagħti pereżempju xi eżempji żgħar fejn għandna mill-element Semitiku nistgħu nsemmu kliem bħal pereżempju il-bib inbaram jew inkella il-bib simen. Tajjeb dak huma żewġ termini ġejjin mis-Semitiku. Mill-element Ingliż imbagħad għandek tinnota ħafna fejn tidħol għodda moderna bħal pereżempju il-cordless, jirriferi għal cordless drill, jew inkella pereżempju il-benzo, jew inkella combi machine. Fejn jidħol imbagħad l-element romanz għandek pereżempju kliem bħal minju jew inkella attassu li huma relatati ma' żeba'. Però hemm xi kliem oħrajn ovvjament fuq smoħra li għandhom element romanz. L-iktar forsi żewġ eżempji komuni hija l-kelma xkatlu u l-kelma safsafel. Li daw ftit qed jinqata' l-użu tagħhom, l-użu tal-ixkatlu nqata' żgur illum il-ġurnata minflok nużaw is-sandpaper. Però rigward l-għodda l-oħra s-safsafel li semmejt illum il-ġurnata ftit li xejn għadu jintuża li huwa għodda rqiqa biex tagħmel xi toqgħod żgħir. Żgħar jew inkella hawn min jirreferi għalih ukoll bħala għodda biex tinvita. L-użu tagħhom qed dejjem kull ma jmur inaqqas. Il-terminoloġija tal-Bank ta' Ċina toqrob ħafna lej terminoloġija tal-aperturi għalfejn għaliex inti fil-Bank ta' Ċina għandek il-maġġor parti tagħha tinkludi bibien. Mela inti għandek il-paranti, il-kuxbieni, il-panew jekk isiru ovvjament skont iż-żmien klassiku biex niftehmu. Mbagħad għandek pereżempju kliem bħal postform li llum il-ġurnata qed jidħol moda ħafna biex jintuża fil-fluċuħ tal-bankijiet ta' kċejjen. Nista' nagħti pereżempju tipi ta' ċwani differenti, mela inti għandek iċ-ċana tal-gurvu li tintuża biex tinċana għat-tont, għandek il-varloppa pereżempju, il-mezzez, il-gulier, iċ-ċib tal-bastun. Ġifieri dawn huma kollha għodot li fil-prinċipju bażiku tagħhom dawn jintużaw biex jillixjaw biex ngħidu hekk l-injama, biex jinċanaw l-injama.
konklużjonijiet ewlenin ta' riċerka tiegħi huma li l-sena tal-2016 hi waħda ħajja, hekk kif rajna fix-xogħol taqqat l-element semietiku ma l-element Ingliż u ma l-element Romanz, allura għadha wkoll qed tevolvi hija sena ħajja. Biss ukoll teżi turi li s-sena tal-2016 hija vasta ħafna biex tiġi koperta minn xogħol wieħed biss. Jeħtieġ li isiru xogħlijiet oħrajn fuq sma simili. Min barra l-utilità ovvja tal-Malti għall-edukaturi u tradutturi, il-sinna jaqdi wkoll professjonisti oħra sabiex jikkomunikaw mal-klijenti jew il-pazjenti tagħhom. Għaldaqstant, bosta studenti jistudjaw il-Malti f'livell intermedju jew avvanzat. Meta konna naħdmu fuq is-sillabu tal-livell intermedju tal-livell avvanzat, provajna dejjem inżommu l-istudent fiċ-ċentru ta' dawn iż-żewġ sillabi. U għalhekk is-sillabi nbidlu għaliex ħadna ħsieb li, pereżempju, nagħtu iktar każ lill-erba' ħiliet tal-lingwa. Qabel is-sillabu kien mibni biss fuq essays. L-istudenti kellhom jiktbu ammont ta' essays f'kull karta tal-eżami. Issa le, issa għandhom il-komponent tal-qari, mela jiġifieri għandhom taħriġ il-fem, dik li hija comprehension, taħriġ il-fem li ħajkun dejjem marbut ma' testi politiċi, testi dwar l-ambjent, dwar ix-xjenza, il-mediċina. L-essej huwa essej argumentattiv, kollox jorbot ma' xulxin, anke t-taħdit. Il-taħdit huwa silta li taqra b'vuċi għolja dak il-ħin, li titkellem dwarha, u t-testi huma kif qed ngħid dejjem hekk ta' natura xjentifika, ta' natura li għandha x'taqsam ma' politika, ma' ġrajiet kurrenti, mhux il-Malti dejjem marbut ma' drawwiet jew tradizzjonijiet jew użanzi tal-antik sewwa. Għaliex għax nemmnu li l-istudenti għandhom bżonn dawn it-tip ta' kitbiet, għandhom bżonn ikunu elokwenti fil-lingwa nattiva tagħhom, għandhom bżonn li jitalmu jaħsbu, jifformulaw l-ħsibijiet tagħhom, jifformulaw l-argumenti tagħhom u jiktbu b'mod serju dwar suġġetti kurrenti, suġġetti serji. Imbagħad meta għaddejna l-komponent tal-letteratura, għedna x'inhi l-iktar ħaġa li tbeżza l-istudenti. U mill-esperjenza tiegħi dejjem rajt li l-esperjenza li l-istudenti tbeżżahom il-kwantità. Il-lom il-Malti, design poezija, kif jista' jkun design poezija? U vera, il-Malti għal ħafna snin kien is-suġġett ta' design poezija, ta' żewġ drammi, ta' żewġ romanzi, eċetera, eċetera. U għedna aħna ma rridux kwantità, mhux il-kwantità l-importanti, imma l-kwalità. U fil-fatt il-poeżiji tnaqsu, il-drammi tnaqsu, xorta għandhom dewqa ta' ftit novelli, ta' Trevor Zara, għandhom romanzi ta' Giuseppe Bonnici, għandhom ftit poeżiji ta' Oliver Frigieri, ftit poeżiji ta' Simon Gallia, dram wieħed ta' Francis Ebeyer. Imma il-kwantità mhux importanti. L-importanti li l-istudenti kemm tal-livell intermedju kif ukoll tal-livell avvanzat jħorġu mill-sixth form bidea sabiħa dwar il-Malti, dwar il-lingwa tagħhom u nittamaw li joħorġu li jħobbu l-letteratura jibqgħu jaqraw. Ġifieri anke jekk jażlu suġġetti differenti, ħafna mill-istudenti tal-intermedju pereżempju ma jibqgħux jistudjaw il-Malti, imma jażlu mediċina, jażlu innaf l-ekonomija. Imma nittamaw li b'dan is-sillabu almenu joħorġu hemm barra u jibqgħu jixtru ktieb bil-Malti, jaqraw ktieb ta' poeżija jekk hemm bżonn għaliex le. Lan ta' dan is-sillabu kemm fil-każ tal-avvanzat kif ukoll anke tal-intermedju huwa li jkabbar l-arfin tal-istudenti fil-lingwa materna, l-lingwa tagħhom stess. Kif inħobb ngħid kemm il-darba anke lill-istudenti tiegħi intom il-Malti ta' fuq. Jien mhux il-Malti qed nallimkom, jien qed inġibkom konxi ta' dak li qed tgħidu u kif qed tgħiduh. Mela anki l-iskop ta' dan is-sillabu huwa li issa jiksbu anki lenti ġdida u iktar fina fil-mod anke kif jesprimu lilhom infushom.
fil-fatt il-Malti illum iktar minn qatt qabel qed joffri tant u tant possibiltajiet. Biex insemmu ftit minn dawn il-possibiltajiet hemm toroq differenti anki bħal karriri maniġerjali, ma ninsewx li l-Malti jintuża foqsma li mhux il-Malti, li kultant iħallu iktar impatt fuq il-Malti minn forsi għalliema tal-Malti. Ġifieri hemm oqsma maniġerjali, il-marketing pereżempju, il-Malti li jintuża b'mod tant intelligenti biex ibih xi ħaġa pereżempju. Il-medja, ġurnaliżmu, Umbat, mis-xogħlijiet klassiċi biex ngħidu hekk, dak tal-għalliema imma wkoll l-interpretar u traduzzjoni. Illum il-ġurnata qed impoġġu ħafna u ħafna importanza wkoll fuq it-traduzzjoni ta' xogħlijiet letterarji. Meta l-istudenti jiġu il-Junior College biex jistudjaw il-Malti, fost l-oħrajn ħajjieħdu esperjenza sħiħa, mhumiex qegħdin hemmhekk biss għall-Malti. Fil-katt tad-Dipartiment tal-Malti li nifforma parti minnu jiena, nista' ngħid li nagħmlu inizjattivi varji, ġifieri jekk hu jum il-ktieb, jekk hu jum il-lingwa materna, għandna anki l-klabb tal-kodba li nlaqgħu l-istudenti flimkien biex niddiskutu kodba differenti. Ikollna ħarġiet anki sal-librerija pereżempju sa festivals ta' kodba. Jiġifieri l-isbaħ ħaġa fil-fatt hi li tinħoloq komunità u tibda tara anke studenti li forsi fil-bidu jkunu mgerxin jew waħedhom u li ftit jiġu anke huma u jgħidulek kemm nixtieq nagħmel dil ħaġa jew innaf kemm nixtieq nirrekordja lil dak jitkellem bid-djalett jew kemm nixtieq naqra din il-poeżija b'vuċi għolja. U fil-verità jinħoloq dan is-sens ta' komunità u naħseb xi ħaġa sabiħa hi li l-istudenti jafu li jistgħu jistrieħu fuqna. Fejn edha fejn jint qalbi xejn ma tgħin Fujt il-għajn bidi fit-tajn fit-tixtek għal-pilmer. Lil Michael Azzoppardi nistgħu nodduh ma' numru dejjem jikber ta' mużiċisti żgħażagħ li jinqdew bil-sinna fil-produzzjonijiet tagħhom. Fost ix-xogħlijiet ta' Michael insibu storja maqsuma fuq 3 films tal-mużika. Fik ħolqien, Skrejjen u Taħt il-kmiem. U l-klib ta' fuq il-bjut għamlu għalik. Jien bdejt nirrelease diski f'Settembru li għadda, ġifieri xi 3 xhurilu, intlaqa tajjeb ħafna kuntent immens, jiena x-xurtijat li mdawwar fi xi komunità lokali hawnhekk ta' artisti supportive u da kollu, ġifieri nħossni l-intlaqa tajjeb, nħossni ntlaqa b'mod pożittiv u għad nipprova nagħmel xi ħaġa kemm xejn forsi moderna jew ma nafx kif issejħilha xi ħaġa nagħmel differenti bil-mużika tiegħi. U s'issa din jidher li ntlaqa tajjeb ħafna. Tistħix isfni l-għażifna. Is-satra ta' dal-lejl tipproteġġik. Il-kanzunetti Maltin li ktibt huma dwar l-awtentiċità. Fil-fatt pereżempju jekk tieħu l-ewwel diska li ħriġt Fik ħolqien li hemm il-video tagħha fuq YouTube, tara hemmhekk tema ta' biex ngħidu hekk real self and false self, tema ta' dik il-maskla li nilbsu fil-ħajja illi naħseb illi matul il-minjor ħazza snin tal-ħajja tiġi pjuttost tqila u dak li jkun irrid ineħħiha. Naħseb li dik il-kilba li hemm fina biex nuru n-nies ta' madwarna minn aħna fil-verità hija sensazzjoni b'saħħitha ħafna u d-diski huma qed jirrataw dwar dak it-tema. Di d-dinja rat minn kollox mal-lejla ġiet biex tara xi ġmiel fik. Jiena ngħid l-istorja bil-kanzunetti għax nemmen li l-istorja hija waħda mill-aħjar devices biex tikkomunika idea. Naħseb illi biex tgħid xi ħaġa pjuttost speċifika u sabiħa mżewqa b'ċertu emozzjoni, b'ċertu sentimentalità, naħseb illi l-istorja hija dik li tagħmilha dik. Jien naħseb il-kittieb dejjem qiegħed ifittex li jinstema' b'xi mod, hemm dik xi ħaġa fil-bidem in ġenerali imma speċjalment forsi fil-kittieb li jinstema' u li jinftiehem.
U naħseb illi meta nikteb bil-Malti, minħabba li hija l-lingwa tiegħi, l-lingwa li trabbejt biha, l-lingwa li tkellimni ommi biha, eċetera, nista' nikkomunika ħafna aktar malajr u nilqgħod il-musmar fuq rasu meta niġi biex nesprimi ruħi. Dan l-aħħar isek ħadd għalik biex niġi ħdejk with check-in boots. Il-kitba tiegħi hija ispirata ovvjament minn esperjenza personali, naħseb li dik dejjem ħatkun il-każ. Però naħseb li jispirani ħafna wkoll li nkanta dwar affarijiet jew nitkellem dwar affarijiet li forsi mhumiex daqshekk komuni f'diski jew forsi iktar u iktar forsi diski Maltin. Nħobb nevita spiċ taġobni l-idea li tevita l-clichés u li titkanta dwar affarijiet ġodda li forsi huma affarijiet għax diffiċli bħala temi. U dik tispirani ħafna il-mod li il-fatt li nista' nsib mod kif nidħol f'tema f'kanzunetta li tagħmel qalbi ħafna hija xi ħaġa sabiħa ħafna. Intik eżempju fid-diska Skrejjen, jien nisperu ħafna mill-viżiv, mill-idea xi ħaġa viżiva. Id-diska Skrejjen hija xi ħaġa li kienet li ġitni f'moħħi meta kont qed naqra xi kotba spiritwali. Kotba ta' Eckhart Tolle, forsi dak li jkun jista' jfittex, u juża metafora ta' skrun fil-kuntest emozjonali tal-bniedem. Fejn inti jekk batt ma' idea ma' ħsieb negattiv, dak jużu skrun li qed jieħdok x'imkien ħażin. U dik ġobna ħafna, hija viżiva ħafna, ġbur ħafna metafori u meħdu taħseb fuq għaw tinkorpora f'ħajtek dik il-metafora ħafna affarijiet ġodda jħarġu minna u ta' tikteb affarijiet vari fuqha. Nixtieq immur għax għandi sena u magħluq. Il-poeżija tista' tiħodna l-bot minn ġdudna, kemm fl-istħajjil u xi drabi fir-realtà. Il-poeżija Passaport ta' Antoine Cassar twettaq dan fuq bosta livelli, fl-istħajjil, permezz ta' traduzzjoni u l-qari, u għax jgħanja favur il-moviment ħieles. Kull meta Antoine Cassar jitkellem dwar il-bidu ta' din il-poeżija, kemm il-darba jsemmi dan l-inċident li kellu fuq il-frontiera bejn il-Bolivja u l-Peru, meta il-gwardjani li kienu wassa mal-frontiera sassew ħal-passaport, talbuh il-passaport, u ma setawx jifmu Malta xi tfisser, ma kellhomx idea Malta fejn qiegħda. U kien minn hemmhekk illi Antoine eventwalment tħajjar sabiex jikteb il-poeżija Passaport f'għamla ta' Passaport bħala protesta għall-politika kollha tal-frontieri, għall-limitazzjonijiet li jiġu imposti fuq il-bniedem migratorju, fuq il-bniedem bħala vjaġġatur. U għaldaqstant, permezz ta' din il-poeżija, il-bniedem mhux qed jiġi kontrollat mid-dokumenti, imma għal kontrarju qiegħed ikun hu li qiegħed fil-kontroll tal-moviment tiegħu u tad-dokumenti tiegħu. Tiegħek dan il-passaport għal popli kollha u għal kull pajsaġġ. Ħudu fejn tixtieq m'għandekx bżonn viżi jew timbri, tista' titlaq u tibqa' kemm trid, ma jiskadix. Tista' tirrinunzjah mhuwiex proprjetà ta' gvern, ta' duka jew reġina, jew jista' jkollok għal wieħed tnejn. Teknikament din il-poeżija tibbaża ħafna fuq ir-repetizzjoni. Tiftaħ b'immaġni wkoll ta' ftuħ u tagħlaq ukoll b'immaġni ta' ftuħ, imma fin-nofs insibu repetizzjoni, insistenza fuq eżempji differenti ta' impożizzjonijiet fuq il-vjaġġi tagħna. U Antoine Cassar jelenka abbużi differenti li jsiru fuq il-frontieri, fuq l-immigranti, fuq il-vjaġġaturi li jkunu qegħdin jaqsmu minn naħa l-oħra tad-dinja. Il-poeżija Passaport ma nistgħux inħarsu lejha biss bħala passaport, imma hija proġett. Kellha bidu u infatti għadha għaddejja fuq vjaġġ minħabba li hija poeżija li istess ivvjaġġat ħafna. Dan huwa ktejjeb illi ivvjaġġa ħafna ġiet tradott fi 12 lingwa u fuqhom għax inqara dan it-test inqara f'ħafna partijiet tad-dinja, f'ħafna kontinenti, mhux biss lokalment Malta u mhux biss fil-Mediterran jew fl-Ewropa. Hija poeżija li qasmet minn medium għal ieħor.
hija poeżija li nsibuha fi ktejjeb u allura bħala test ippubblikat, imma hija poeżija li ġiet adattata għat-teatru wkoll, hija poeżija li ġiet imxandra b'mezzi differenti, hija poeżija li nsibuha fuq il-medja soċjali wkoll u li għandha sit, website iddedikata liha. Din hija poeżija li għaldaqstant qiegħda tivvjaġġa, hija poeżija dwar il-vjaġġi tal-bniedem, imma hija wkoll poeżija li qiegħda tivvjaġġa minn post tal ieħor. U din il-poeżija għalhekk nistgħu ngħidu li hija proġett tal-awtur tagħha ta' Antoine Cassar, imma proġett tan-nies kollha, ta' kull min b'xi mod imiss ma' din il-pubblikazzjoni. Per eżempju, Antoine Cassar fost l-interpretazzjonijiet performattivi ħanajdu hekk ta' din il-poeżija, nistgħu nsemmu darba minnhom meta Antoine Cassar kien qed ibih dan il-passaport lill-rappreżentanti ta' pajjiżi differenti li attendew għal Valletta Summit fuq il-migrazzjoni li seħħ fl-2015. U għaldaqstant din il-poeżija ma baqgħetx biss poeżija ta' kitba fuq il-karta, imma imxiet lil minn hekk, imma saret ukoll proġett politiku, saret ukoll proġett artistiku fit-totalità kollu tal-kelma. Jekk trid tista' xxewħu fil-baħar, ħatara l-linka tiżelleġ, il-paġni jitqattaw u n-niked ta' wiċċek imqaddem jinħall fil-mewġ u fil-merħ. Jekk trid tista' tixtħu fl-arja, ħatarak jiftaħ bħal ġwinħajn jittajru fir-riħ u inti jekk trid bih. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.